It-tlieta filgħodu ssoktaw id-dibattiti fil-Kamra l-Konferenzi tal-Parlament Ewropew fi Strasburgu fejn għal satejn sħaħ rappreżentanti tal-partiti politiċi wiġbu għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti rigward x'jista' jimpatta l-vot importanti tal-erba' vot li ser jikkonferma l-Kummissjoni Ewropea l-ġdida għall-erba' snin li ġejjin. L-erba' filgħodu ser jiġu pubblikati littri ta' evalwazzjoni maħruġa mill-kumitati tal-partiti varji Ewropej fuq kull Kummissarju Ewropew fosthom dak nominat minn Malta Glenn Mikallef. Kull partit ser ikun qiegħed jevalwa jekk il-kummissarju rispettiv u x'kontabbli li jservi bħala kummissarju u jekk hux kapaċi jmexxi s-settur inkarigat lilu. Fid-9 ta' filgħodu mbagħad mistennija tibda l-plenarja fejn il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola tiftaħ l-istess sessjoni u jkun f'dak il-ħin li tippreżenta lill-President tal-Kummissjoni Ursula von der Leyen. Hekk kif von der Leyen tippreżenta l-pjan għall-erba' snin li ġejjin minnu fih jissoktaw il-mistoqsijiet tal-mexxija tal-partiti politiċi dan hekk kif mistennija jqajmu bosta issues bl-akbar skrutinju mistenni jiġi mill-lemin estrem u mill-MPs ta' xelluk.